Il-ħamis wara nofsinhar il-Ministru Austin Gatt kiser is-silenzju tiegħu dwar l-iskandlu tal-Qorti tal-Commissions fuq ix-xira taż-żejt mill-Ene Malta. Dan l-iskandlu ħareġ l-ewwel darba fil-pubbliku fl-20 ta' Jannar wara il-pubblikazzjoni ta' numru ta' emails li kienu jikkonfermaw ħlasijiet ta' commissions fuq xira taż-żejt mill-Ene Malta. Il-Gazzetta Malta Today kienet żvelat kif il-kumpanija Olandiża Trafigura il kienet importa ma' 360 miljun euro f'żejt l-Ene Malta fis-sena kienet tħallas commissions ta' eluf ta' euros lil Frank Sammut, membru fuq il-Kumitat tal-Ene Malta, responsabbli għax-xiri ta' dan iż-żejt, kumitat li kien mwaqqaf minn Austin Gatt. Il-Malta Today kienet anki jippubblikat dokumenti datati frar u Marzu tal-2004 li jikkonfermaw il-ħlas ta' dawn il-commissions. Il-ħlas tal-commissions kien isir mill-kumpanija Olandiża Trafigura lill-kumpanija bbażata f'Ġibiltà, kumpanija li Frank Sammut kien direttur tagħha. Il-commissions illi kienu jsejħu bħala ħalasijiet ta' konsulenza kienu jiġu ddepożitati f'kont bankarju fl-Iżvizzera. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-ħamis war nofsinhar, One News staqsa lill-Austin Gatt jekk jikkonfermax illi għandu kont bankarju fl-Iżvizzera, b'Gatt jammetti għall-ewwel darba illi għandu kont bankarju f'dan il-pajjiż. Tgħidilna jekk inti għandek xi jew tikkontrollax kontijiet bankari kemm fl-Iżvizzera jew f'xi pajjiż jew pajjiżi oħra li joffru tax havens kemm f'ismek jew f'isem nominee companies li jirrappreżentaw lilek personalment jew kumpaniji li fihom inti shareholder? Iva. Iva. Fismi personali. Fismek personali. Tista' ovvjament mhux ħatejdilna fejn. Ma naħsibx li huwa affarik biex tara. Mistoqsi jekk dawn il-kontijiet kienu inkluża fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu, Austin Gatt ikkonferma illi dawn kienu inkluża. Sa fejn naf jien kien dikjarat jekk qed tgħidli mhux Ġifieri huwa dikjarat. ddikjarat fil- Qabel kont niddikjarahom bħala parti mill-assi tal-eredità tal-papa, sa fejn naf jiena fl-assets iddikjarajthom. Madana kollu minn analiżi tad-dikjarazzjoni tal-assi tal-Ministri tal-aħħar 4 snin jirriżulta li Austin Gatt qatt qabel illum ma kien qal li għandu kont bankarju fl-Iżvizzera. F'dawn id-dikjarazzjoni tal-assi, Gatt kien inniżżel biss l-ammont ta' flus iddepożitati f'kontijiet bankarji mingħajr iżda qatt ma qal fejn kienu dawn il-kontijiet bankarji. Fid-dikjarazzjoni tal-assi tagħhom ministri oħra qalu mhux biss kemm għandhom flus iddepożitati iżda qalu wkoll fejn huma l-flus li għandhom iddepożitati. Fid-29 ta' Jannar il-Pulizija bagħtet tal-Ministru Austin Gatt biex jagħmel statement fid-depo dwar l-iskandlu tal-Qorti tal-Commissions fuq ix-xira taż-żejt mill-Ene Malta. Meta tħallsu dawn il-Commissions Austin Gatt kien il-Ministru politikament responsabbli mill-Ene Malta.